Ninsab żgur li hemm pressjoni kbira biex il-verità dwar Neville Gaffa ma toħroġx fosthom anke bid-difiża estrema tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan qalu Ivan Grekmintov, il-mexxej tal-Alleanza Bidla, li waqt il-programm NetLife tkellem dwar l-aħħar żviluppi fil-każ ta' Libel li Neville Gaffa stess fetaħ kontra l-editur ta' gazzetta lokali. Żgur ċara għalija, hemm pressjoni kbira biex il-verità ma toħroġ. Anzi, il-verità jekk nistgħu immewtuha f'dan il-każ, immewtuha. Il-Prim Ministru qed jiddefendi lil Neville Gaffa f'dan il-każ b'mod l-aktar estrem. Grekmintov qal li hemm ħafna taħwid dwar jekk Gaffa marx il-Libja bħala Special Envoy tal-Gvern Malti. Ir-referat 13 persuna li jagħmlu karta uffiċjali bit-tlieta minnhom intażlu biex jitkellmu f'isem l-oħrajn ukoll b'affidavit fejn kull wieħed minnhom jispjega xi ġralu. Fost l-oħrajn semma l-każ ta' wieħed mill-Libjani li jispjega kif spiċċa tilef riġlejh minħabba feriti li kien ġarrab. Madankollu u kien avviġinat minn Neville Gaffa u nies oħra madwaru biex iħallasom 2500 euro inkella jitkeċċa minn Malta. U għax dan il-Libjan għalilhom li ma kellux minn fejn ħallas dawk il-flus, fil-fatt spiċċa tkeċċa mill-pajjiż bil-ġerħa friska u d-dem ħireċ. Dawn il-każi ilhom jiġu rapportati 3 snin u issa wasal iż-żmien li dawn il-Libjani jitkellmu mal-Qorti Maltija għal Ivan Grekmintov. Kif dan l-istadju li nnota kif il-Pulizija qatt ma investigaw dawn l-akkużi għax jemmel li kienu twaqfu milli jagħmlu dan. Dan kien ikkonfermat ukoll lil Grekmintov mill-Libjani li pruvaw jikellmu fost l-oħrajn lill-Gvern Malti u lill-Korp iżda ħadd ma ta' każhom. Din it-tema se tkun diskussa f'aktar dettall fil-jiem li ġejjin permezz ta' analiżi mill-programm Sorsi Informati.